Il-lejla t-tajba, ziz telespettaturi, nlaqgħakom il-programm Il-Sin in-Nisa. U l-lejla, kif tafu, għaddej il-second half tal-Eurovision, il-semifinali l-oħra. Imma min mhux dilettant daqshekk bħalna la memxira jiena li kien għalija naqbiża. Araw il-programm tagħna li x'għandna programm hekk vera, cool. Nisa biss, is-suġġett huwa żgul ħajkun ta' interess għalikom. Leonis intom kif intom? Tajbin, grazzi. Ħafna tajbin, imma jiena ma nistax ma nikkummentax illum, ġifieri vera ma ftehmni x'ħan ilbsu, imma jien ukler jew għax influenza għandna. Jew għax influenza għandna, le, aħna naħseb influenza għandna l-programm tal-ġimgħa l-oħra tat-tiġijiet għax l-estjal xi morning wedding jien. Għax nibsu t-tul. Rio, naqra għamanna. Kem najdilkom bis illi mamluħx fuqna t-tul, għax għara dik. Pero per tista toħroċ. Ġas kem najdilkom li issa dan huwa t-tul il-ġdid. Ne, vera, dan u t-tul il-ġdid. Dan in. Dakinu. Proset, imma jina dajo ġobni, għax nħosni vera ek. Proset ta' sew, imma il-suġġett mhux fuqek. Imma xorta, xorta illum vera isna san żommu ma' Nael sin in-nisa nisa biss. Nisa biss, imma il-suġġett. Fejn m'għandhomx jaraw is-semifinali, tin wieħed press li m'hemmx aħna. U jaraw is-semifinali. M'hemmx ira. Eżatt. Ma tamix sens. Ira batet messaċ lilna, ħonna raw hissa dal-waqt esklusiv għalina, ħonna raw hissa u għanna kollegament ma' wejn ukoll. Ekku, minn hawn niftit ieħor għax qiegħed hemmhekk, jiġifieri ħan niltaqgħu miegħu. U għandna erba' nisa vera ħadd jieħdu pjaċir niltaqgħu magħhom, għandna naqra diskursati ma nafx kif ħanżommkom. Milli żommu l-ħin. Bil-mistoqsijiet. Ħanibdew naraw filmat ta' ira ta' għaliex għandna kurżita kbira batit inna filmat speċjalment għalina. Ħana raw u mbagħad nikkummentaw wara. Jiena nixtieq insellem it-tfajliet insomma n-nisa tal-sin in-nisa mill-Kler, Kler u Pauline illi huma ħbib tal-qalb tiegħi u illi kont mejta biex ngħidilhom fuq l-aħbar tiegħi imma ma stajtx ngħidilhom meta xtaqt ngħidilhom ma grazzi mill-qalb tal-li jentkom verament ħbib tal-qalb tiegħi u nkun qed insegwi l-programm issa ħafna iktar. Għax jista tiġi lura u tkun naqa relax għax ma jistax ikun inti speċjalment qed tiġbdi laftit widnija. Hija ħanamlu le ġeftemna. Ħanamlu coffee morning. Bi sandwiches u bitte. U baby shower u koll issa. U hija san inkorpora. Issa kollox flimkien. Imma gustajta. Naħseb illi Leonet grazzi ira ħafna, ovvjament nafu li bħalissa min jiġbida minna u min jiġbida minn hemm jaf kemm ikollatament kollegamenti u intervisti. Però naħseb minn dal-ispunt aħna jien personalment u naħseb ħataqblu miegħi żgur nħossu li nixtiequ hekk ngħaddu messaġġ żgħir. Leonet, jiena nista' ngħidlek illi ma ħadd għalija li ma tinniex. Laqas jien. Okej, dika number one. Għaliex Leonet jien l-istess għamilt. Eżatt. Kulħadd ħassejt. Ħassejt li pereżempju wara li qabel żgur ma kienu għaddew l-ewwel 14 weeks jiena litteralment il-familjari ħbib tiegħi u l-diddefsa li ovvjament bil-forsi ttajdilha xin kellha morqod bir-sina. Li ovvjament aħna noqogħdu ngħixu hawn ma' xulxin litteralment. Kien qed tgħid li kif tagħmel it-test tissuq ħala xa. Tiġi u tgħid li inti għax ikun tagħmel xi nu għalija. Kont vera nu fastidju kien waqt. U mbagħad qalt li meta tkun ħatwellet laqas jkun mawġa bluġi jiena minn is-senifem. Qalt li tittajd li ħatwellet, qalt li għax ukoll nu għalija. Qalt li xejk pressure għamilt. Però minnaħa ta' ira, ovvjament ira bħalma għandna ħbib oħra li vera nkunu ħbib tal-qalb għax meta niltaqgħu niftħu qalbna u noqogħdu nitkellmu. Però ma nkunux qed naraw il-xurxin, jiena niftakar ċempiltilha lil-ira wkoll kont qisni xi erba' xhur u nofs żgur. Ira meta tilisma ħa ngħidlek ma tmux issa jibdew isiru jafu tajt kif ma qaltlix. U għattilha. U l-istess għamlet hi, però naħseb illi hija vera aħna persuni pubbliċi u di forsi Pauline uritni mill-ewwel li ma taqbilx magħha, imma jiena inħoss illi dik hija xi ħaġa privata u bniedem għandu jgħid meta jħossu komdu li jgħid. Jiena fimt. Ħanejlek x'fimt jien. Għaliex bdejt nara ħafna kummenti. L-ewwel nies qabel ma ħarġita. Ira tqila u ira tqila. Jiena nifhem li persuna kulħadd beda jgħid she's a public figure u għandna dritt inkunu nafu. Orrajt nifhimha dik. Imma jiena nifhem ukoll in-naħa tagħhom. Illi ma xtaqux jgħidu fil-bidu, tinsewx x'kien għaddej fi żmien il-Eurovision u kummenti, jien nifhem l-istint naturali tal-ġenituri li jipproteġi lill-baby.
Mela. Kważi kważi, nafu ħafna mhux ħajqblu miegħi, jgħidu li għax dik persuna publika għandu tkun naf, imma kultant ċertu kummenti iweġġawni u dik ila u kemm għandha u x'inhu x'ismu daqt iridu jkun nafu kemm jiżen ukoll. Fejn ħadd tibgħatu skola. Żgur Marija. U jien nifhimha jiġri jiena qas 0.1% tal-popolarità tajra m'għandi, imma jiena batejt minnha dil-ħaġa. Għaliex jien fi żmieni kont waħda minn tal-ewwel naħseb illi għamilt 9 xhur nagħmel programm allura n-nies kienu jraw. Ma kienux idejquni ta' laqqas xejn, ma pereżempju għamilt ftit żmien meta kont naħseb għaddejja naqra bil-baby blues tal-bidu inkun għaddejja bil-pusher pereżempju ħadd jiġi defessra xi ġol dak. Kont inħossana għax inti tkun trid tiġi naqra l-baby. U nifhem ma minn naħa tagħhom li jridu jaħdmu għall-biċċa ta' xi. Jiena naħseb ta' tqala. Ħanajdlek kulħadd jieħu żmien tiegħu, ġifieri jekk inti tħoss li 3 xhur biżejjed u inti trid tajt wara erba. Jiena 5 xhur kelli meta pereżempju li jintqila, kieku kont qed nidher qabel, naħseb kont ngħid qabel. Mhux għax in-nies għandhom dritt ikun jafu, imma għax tifu kollox jaħbar sabiħa mhux kera. Iva, ma skont meta tkun qiegħda jiena naħseb kif fimta jien hi illi l-focus kellu jkun fuq l-Eurovision mhux jekk ira jiex tqila meta qegħdin nitkellmu xahar nof silu, xahrejn ilu meta kien hemm meta kien hemm dak il-build-up u di qed tagħmel il-promotion tagħha mela min jaf kieku kemm kienu jkun hemm nies u għax qed issifer għax tqila u għax suppost ma ssifirx u għax suppost ma tagħmilx hekk. Mentri fil-verità kemm ira kif ukoll aħna, kif ukoll ħafna nisa oħra, inkluż pereżempju nixtieq insellem minnaw u nawgura lil Mirjam Dallili wkoll nhar il-ħadd li għadda kellha. Illi l-verità għal ħafna minna il-ħajja tkompli għaddejja normali. Jiġifieri jalla ikun hemm ġifieri nisa ħafna aktar nisa illi ma jbatux bitqala tagħhom għax jekk imbagħad minn banda l-oħra mara miskina tkidda tqala. Having said that, għalkemm kien hemm għax tajjeb jien nħobb ngħid kollox il-verità. Għalkemm kien hawn minnhom patitudni kemm għandha u x'ismu u x'ġej u x'mhux ġej kien hemm ħafna nisa li qabżu għalija. Ekku, jien hekk. U qalu let her be it ipo ta' kif it's nice. Ma rajt kummenti ta' miss qalet u miss. Ma rajt kummenti kważi kulħadd ta' ugurala. U niggustawa u vera. Però jekk nistgħu nagħmlu appell naħseb jiena l-impertinenza tagħna tal-mistoqsijiet ta' kemm irridu nkunu nafu mhux biex qed ngħid. Għax issa di tal jekk sa jkollok saret komuni li jgħidulek. U jiena nħoss li qabduha fuq waħda meta saqsewha lil-lira. Forsi ma xtaqitx tajt li ħajkollha tifel issa f'daqqa waħda. Imma dik hija deċiżjoni li inti għandek taħseb fuqha minn qabel u tipprova tajt ara jiena se ngħid. Mela allura tkun ovvja malli xi ħadd ħajaħdek u jsaqsi. Tajt naħseb. Kienet hi marid hi ira vera bniedma nice. Naħseb kif saqsieta, jisa ma rridix tiksira u tajdilha mhux ħana. Eżatt, tajdilha faq, for eżempju, it's a secret. Tilta' ħafna nies jgħidu li nafa mhux se ngħid. Ma tkunx dejjem qiegħda daqshekk b'saħħtek. Kemm il-darba inti qatt ma ġratlek li saqsewk xi ħaġa u tgħid il-ħwax kemm xtaqt ma ngħidix din ħaġa. Ukoll min u f'liema mument jista' jkolli pereżempju inti tkun qiegħda f'mument u min jistaqsik ma dik il-persuna tħoss li jekk tgħidlu ħanżomma segreta sa tidher antipatka. Brava. Per eżempju. Brava. Issa jien insertat li ħafna li xi ħadd ikun pregnant, per eżempju, ngħid l-awguri, mbagħad qishek bla ma tidla taf se jkollok u tgħid li sigri. Le, ġin ġieli għamilt, tansaqsi taf se jkollok u tgħid li sigri. Laqqas farka man huwa lija. Ngħidi lil Lallu pereżempju xkun qatt għandek. Jien ma nistaqsix għax jien xtaqt li ma staqsewniex. Għavoli għabdu ija xtaqt li ma staqsewni. Għalix, għalix xtaqtek? Għax nibda nara li mis-seba jihdu lit. Mela l-ewwel saqsitek x'sa jkollok, mbagħad sa semmih awtomatikament. Qed ngħidlek u mbagħad tibda tistennihom li ħajdulek fejn ħadd tibgħatu skola. U mbagħad fejn ħajagħmel min ħajammidlek. U inti ċertu deċiżjoni taqgħod intiqsek ma tkun għadek wasal tal-jo waħseb wara kemm lesta biex. U hija fin-natura tal-ġenituri illi jipproteġu. U fimt ħafna l-kumment ta' Xon meta beda jgħid isma' kana konna dejjin minn dak il-mument ta' kummenti minn favur u minn kontra u inti mingħajr ma trid. Taf kif tkun trid tipproteġu. Insomma, nispera li tajni kira bizzejje. Palata, tajnija palata fuq di. Le, isso rajtna fuq kollox, se kolla u meta. Inizjattiva biex tiġi l-ura u tamel coffee morning man, ħanu odon tekstku u najdu u ġaset. Ħan għaddu issa l-kompetizjoni qabel ma għaddu biex nistiedlu il-raba prezentatriċi li ser tkun magħna din il-ġimma, ma ħan għajdu l-kom l-ewel nies biex
tafsu like fil-paġna tal-sin in-nisa jekk intom x-membri. Mbagħad tkunu tistgħu taraw fuq x-programm, offerti u affarijiet dak kollu li ntilgħu fuq il-paġna. Issa mbagħad jekk tista' tidħol fiċ-ċans billi tirrispondi għal din il-mistoqsija għal min jideali is-semi permanent makeup li hija xi ħaġa faċli ħafna u tirbaħ rigal vera sabiħ. Trattamentu ta' xab ta' eyebrow semi permanent makeup valur ta' 250 euro minn Chic Med Aesthetic Clinics billi tidħol fil-paġna tagħna u tikkummenta fuq għal min jideali is-semi permanent makeup. Ti permetti li uħt, please, li għonet irrit najt li qed nagħmel l'Aperol Spritz u dan isir billi tagħmel shot Aperol, imma qed nagħmel naqra aktar minn shot wieħed jien ħajservina l-lejl kollu. Tajjeb ħabba l-Eurovision kollox. Mbagħad tagħmel l-sparkling water u l-prosecco. Imma nixtieq ngħid ukoll grazzi u nsellim minnhawn lil-White Taxi sa taslima, mhux normali nagħmilha di, imma daw qed jagħmlu li pjaċir kull meta nasalu ma nsibx nipparkja u rrid immur żraben iżommu li naqal karozza. Jiena ngħidlek li mod tagħmilhom pjaċir xejn għax issa kulħadd ħaj jitħajjar jagħmilha di. Le. U jiena issa u jiena ma kontx rabbija di ma tinix sorry. Jiena jekk ma jżommulix issa naħu fastidju. Għax ngħidlek tan-nukli. Iżommula. U lejli le. Bid-dritt. Ma tittarek kull xemm post. Bid-dritt. Sek ma ċej dal-bogħra. Issa problema. U najt inżej tal-White Taxi se jkun hemm warden, kif jar il-karozza miex taxi waħħalilek ukoll issa wara di. Ma kemm gustajthom il-wardens bil-kod bikes naf li probabbilment ilhom ftit, imma dela ħalet narhom ħafna. Aw isma' dil-ġim omlitin xi erba' darbiet, eh? Nikkummenta fuq xi ħaġa li mhux ħalli tfu fuqek. Fuq dak nagħmlu programm. Fuq dak nagħmlu programm. Ħanil hawn mana rabba preżentatriċi għall-programm tal-lum Ketrin! Mikallef! Feħe, naf li Mikallef. Ma Ketrin iktar on the first name basis. Kif inti? Kif inti? All right, all right. Nil-għamana. Kif inti Ketrin? Għalix jina għatnejr għal-taslim għan id-damur najd luk l-raġuż bat it-ninġi par zarbu. Kif inti għal-karotza? Xatlek jien, xatlek. Kif inti l-għal nis? Tajba? Tajba? Bizi? Mux tajjeb. Xek? Mux tajjeb. Tkun okkupat tajjeb ħafna, speċjalment ix-xar li għaddat li fnal mamma allura. Eżatt. Iktar nipprova nżommlu hi okkupata ħalli kemm jista' jkun ma naqgħux naħseb ħafna. Eżatt, imma tfal għen ukoll. Ih, ħafna. Li tqum fil-għodu. Mami, I'm hungry, mami, breakfast. Anke Ketrin bħala mami, pereżempju, xi ħaġa bejna nsemmu lil-lira. U hekk pereżempju rajt ħafna kommenti ta' nies meta bdew jinqraw il-voti. Peress li ħallewna l-aħħar kulħadd beda jgħid. Miskina dik mara pregnanzi jibdej. Ma jibdej tnajt miskina. Kważi ma nafx ġili il-bejbex inti qed ikollok stin li tipproteġi tfal tiegħek. Ma tħoss hekk anke li meta tkun pregnant, speċjalment tkun pregnant l-ewwel darba, ikollok isek super power u bdejt ngħid ira diġà turi li jien fil-każ tiegħi nies indunaw qabli li na pregnant għax dak iż-żmien qed nagħmel il-programm World Cup South Africa 2010. Kuħab dejt dik pregnant, kuħad għanna għamil t-test. You're glowing. Xieġmin fuq il-glowing. U dak iż-żmien ta' fil-World Cup kont nsegwi xi tliet lobit kuljum, il-programm kuljum fuq TV ma' dejjin. Ma' kellek xans ta' Ma' kellix xans ta' għastajt kas ta' d-dati waffa. I vera, pregnant tara. Ta' biba għatli mill-ewel l-Unajti. Isma, għankomlu nitkelmu fuq, għani fuq għal-waqfa zaħira, kem naraw advert qasiri, pawman, għankomlu nitkelmu ma' Ketrin. At Chic, we have the most innovative technology. Internationally trained medical doctors. State-of-the-art MedAesthetic Center. We are committed to give you good value for money. Visit chic.com.mt for more info. Chic, the best of you. Chic MedAesthetic Clinics. Infakrukom illi dal-waqt li konna kollegament u kol ma wejn illi hija temmek fejjira min jaf xi min jaf kemm qed jieħdu pjaċiri li ngħid jien li nara ritratti min jaf pjaċir. Pjaċir żgur feeling. Però jkun hemm naqra naħseb tensjoni jien ukoll. Bħalma jkun hemm żgur
fil-qasam tal-sport. Eżatt, fil-fatti huwa. Sa-sa-sil-mistidna li għandna magħna ħadkun taf. Speċjalment qabel joħorġu għall-lob u hekk jiġri tensjoni jkun hemm inkredibbli. Isma' li għandna kurjużità fuq ix-xogħol li tagħmel inti teacher. Jiena li ma tal-PSD u nagħmel żewġ xogħol kompletament differenti, ma fl-istess ħin jintegraw ukoll. F'ambjent minnhom naħdem ma' maġġoranza ta' nisa għall-liema u LSAs. U f'ambjent li ħor naħdem iktar ma' irġiel. U x'inhu x-xogħol tiegħek? VO? VOBM, Venue Operations Broadcast Manager. Da bażikament il-UEFA kemm iċċentralizzat id-dritti televiżivi tal-European Qualifiers. Jiġifieri qabel daw biex niftehmu għal minn forsi mhux daqshekk intiż. Il-pajjiż in-nazzjonali kienu jorganizzaw il-lobby huma, iġib ir-riklam ta' Klera Ġus u Paulina Ġus, happy. Issa le l-UEFA xtrat id-dritti televiżivi u ġew ċentralizzati hemm branding. Jiġifieri qabel ma kienx ikun hemm dal-branding għall-qualifiers tal-Euro tal-World Cup. Jiġifieri issa qed nippreparaw pereżempju għall-World Cup diġà. Ok, jiġifieri pereżempju l-logħba tal-World Cup li ħad tiġi il-qualifiers biex jikkwalifikaw. Ok, li ħad tiġi ffilmjata u mxandra. Eżatt. Issa dawn iridu 54 u 53 venue operations and broadcast managers mal-Ewropa kollha. Li kulħadd ikollu waħda jew wieħed. Ok. Mil-pajjiżi differenti. Mil-pajjiżi differenti, ma jiena qatt ma nista' nkun ġo Malta. Okay. Jien qed issifer biex tagħmel hadi biex tagħmel. Ġament, għandek 40. Inti biss aw bħala minn Malta. Iva. Okay. Jiena biss l-unika Maltija li nagħmel dax-xogħol magħhom. U mara, kull ma qegħdin pereżempju 8 nisa, mbagħad il-kumplement kollha rġiel. Minn dawn tal-Ewropa. Minn dawn il-50. U kollha ġej minn pajjiżi kbar. Kif tmorru? Mela aħna x-xogħol tagħna huwa pereżempju jiena ġej tas-senja ta' Ċipru l-istaġun li għadda, mela jiena għandi l-ħames lobbiet ta' Ċipru home. Issa daw ġejjin it-timijiet minn barra, pereżempju ġew l-Iżrael, Wales, eċetera, eċetera. Dejjem Ċipru jilab kontra dal-pajjiż. Eżatt. Jiena qed nieħu ħsieb nara minn ġej minn barra bħala broadcasters. U nara li meta jiġu hemmhekk fl-stadium ħajsibu dak li jkunu bukjaw tru sistema hija tem jiġbek ġej kommentatur u bukja commentary position fully equipped, irrid nara li da xi jiġi hemm jista' jibda. Għandu t-technician miegħu għandu hekk għandu. Jekk ubbukja super flash position, jiġifieri dik il-pożizzjoni jieħu l-intervista eżatt huma ħarġin il-plejers fuq il-ħaxix mat-touch line. Dik irrid nara li nkun ikkomunikajt mal-media officer li dak għandu l-super flash position, ecc. Mbagħad hemm il-flash. Mbagħad hemm il-flash qabel jidħlu fil-dressing room. Mbagħad hemm il-mid-zone. Qabel jidħlu fil-dressing room. Ikunu neżgħu l-flow. Ma jkunx dressing room. Ma jkunx hemm dressing room. Jiena qatt ma nidħol fil-dressing room sakemm tkun emerġenza. Meta kelli l-Wales jilagħbu, pereżempju, ma rridux joħorġu fil-ħin u dak aħna jkollna programm eżatt, ikollna il-countdown to kick-off jgħidu l-ġil kollox b'sekonda b'sekonda biex tibda on time il-logħba, ma tistax tibda 2 minutes late għax taħel multa. Pat television jisu. Tifhem imma ma daw eżatt, għax inti tibda sar tista' anke jkun hemm xi ħadd qed jilha fl-istess ħin miegħek u r-riżultat jaffettwa. U ma bdewx joħorġu. Ma rridux joħorġu kelli li tħol ġifieri litteralment minn kien hemm kellek isa' ċabsa ma' tim di tibza isa mill coachu jien dħalt najjat oħorġu issa ġifieri. U inti kif tkun qiegħda l-pożizzjoni tiegħek biex tikkoordina kollox tiġri. Bil-qiegħda hekk le kull imkien. Jiġri sakemm jibdew il-logħba nkun qiegħda mat-touch line nara li countdown to kick off il-cost of the tone l-affer kollox, ġifieri. Mbagħad indur ma' kull imkien, ġifieri nagħmel id-dawra nara li pereżempju l-fotografi pereżempju darbaqbad wieħed jiffilmja l-logħba ta' parsi fotografi u qed jieħu l-video. Daqshekk tieni il-kamera law tlaq il-barra. Huwa fejjażlu xi ħadd minn barra l-pajjiż. Għax kieku jiena nkun Malta, pereżempju. U jiena u naqbad lilek, pereżempju, ġurnalisti tieħu ritratt mal-plejers, pereżempju, ma tistax tagħmilha jew qiegħed f'pożizzjoni mhux suppost qiegħed. Ija, kun nafe, kun għajtu ija polin, ija pol, huda. Le, għara ma tistax, kull ħat għandu. U kull staġun tbiddel il. U bat kull cycle tbiddel eżatt. Ximissa kissa? San Marino. Tuni ċan, san San Germania, Kontrija, Northern Ireland, Norway, Czech Republic u Azerbajġan. Meta tajt kontrija jiġifieri inti tieħu l-pożizzjoni. Sorry, taw. Kemm intom pastar. Għadek ħas tajt niċans għandi tlieta li tinżaqsi. Inti sejra San Marino, għax il-tim ta' San Marino se jilab kontra dawn il-pajjiżi. Imma għalfej qed tajt jiena inti għalfej diġà qed tqisek San Marino. Għax jien issa hemmhekk u post, jiġifieri taf kif? Tħossok ġej kontrina, kontrina mhux għax jien insomma San Marino. Le, ok. Imma ġejjin hemmhekk. Ok, u meta tkun qiegħda San Marino jiġifieri inti titkoordina ma' n-nies ta' San Marino stess. Ma' n-nies ma' l-effej ta' San Marino fl-stadium.
Okay. Tifaġiġ, per Football esempio, Association. Fi sajf ħamuna me sajt viseġo l-stadium. Okay. Ġejjin il-Ġermaniżi fi sajf u s naraw per eżempju l-stadium jaħdmu double production, ġi apparti li ħajkolli l-Sky jiffilmjaw, ġejjin ukoll l-outside broadcast tal-Ġermaniżi, ġdaw demanding ħafna jagħmlu double production jiffilmjaw minnaħa ta' faċċata tal-ground. Qed nagħmlu side visit nuħu r-ritratt inkejjel nagħmel nibni r-rapport tiegħi. Coordinator, kont ninteressa ħafna ruħi anka fit-teknika. Le, fatt inti mill-li nafek jiena qabel, eżatt, tidħol ċappetta kif jgħidu jew kexxun, kexxun. Għal da xogħol għax biex torganizza l-ewwel tim. Ħafna le, titkun organizzata f'da xogħol. U titkun assertiva ħafna. Ħafna u l-mod kif tajt l-affarijiet. Ġifieri ma tistax jiena hemmhekk inkun ir-rappreżentanti tal-UEFA, ġifieri bil-Malti inkun il-boss, imma taħsibx li tarani għaddejja jisni jarani u natkellimni. Ġifieri nkun mat-tim tiegħi u ma nħobbx nuża dik il-pożizzjoni biex taf qatt ma kont hekk u qatt ma rrid inkun hekk. Nkun naħdem mat-tim. Number two, meta kemm il-darba tmur fis-sena? Qisu ħames darbiet fis-sena u nof sentej. Sena number three nesewili. Ħafna drabi jaħbtu fis-sajf, ġibum bil-holiday. Għamil li nekki number three, sambat inkomfu n-diskutu da s-sujġet maħalja. Ovvjament, inti għandek it-tfal li ġifiri aħna dejemek najdu, najdu n-iddu piċin għamlu xorna, imma l-priorita hija huma. Bla dubju li ġieli nsibu ruħna f'pożizzjonijiet fejn inti għandek il-priorita tiegħek huma huma jimrdu lek whatever imma titmur xorta. Titmur xorta. Ġifieri x'element ta' support u jkollok bżonn. Ħankompli biċċa ma ta' Claire u tagħna training ukoll. Mhux bil-background tiegħi biss. Jiġifieri daw anke simulation għamlulna poġġewna fi ground daqs li kien qed inħaddem roba normali. Konvinta minn ta' quddiem. Kol bil-wires juru kollox ifisser, għax kulħadd kien ġej minn ambjent differenti minn kien ħadem fil-marketing, minn kien ħadem fit-television. Qed tifhem araw kulħadd kellu dik il-parti nieqsa. Ma mbagħad ovvjament bit-training joħduk job shadowing ukoll, mort Ewropa League matches right ix-xogħol għaddej, right il-min kien bħalli għamel dax huma titgħallem. Tajjeb. La sekk ituk ħafna da. Issa tat-tfal, tat-tfal ovvjament support kbir. Meta l-ewwel darba li kont San Sifer, l-estate ilhom bukletek. For my family, somma quddiem isek nagħmel il-ktieb bil-quote, ħuduli ħsieb il-daw l-anġli u da xi ħallej ta' 10 xhur. L-ewwel darba biex tmur tal-interview. Tlajt sif, l-ewel biza li kelli għal sifer wahdi, ħarqot l-airport wahdi, għan l-għan l-għan tijin paċ paċ. Kif ħan għamil li kol wahdi, narqot wahdi, kollox wahdi. Ma nsom, bat tidra, Skype u għek u ġbira. Umbat, kena mil-mami u uħti u l-kunjat, u kullħat jati il-parti tijaw, imma dejjem niplenja, ġviġi li niddedika lejl, jek ħan ndum imsifr erbatijiem, nibda, mela Wednesday, ħan itla, u nibda namilu l-lista, nka biex edaw bħal-lista, Sandro bil-lista bħal-lista d-dej. Konvinta li jek. Jek, il-UEFA marufin ħafna minn jahdem maħħom. Għad-checklist. Sidġvera jibbatu l-ek checklist ta' 15 qabel, ġimgħa nofs qabel, ġimgħa qabel, jumej qabel, sija qabel. U dik kont nagħmilha mista spiċċajt esaġerat bħalhom. Għax insiba tajba biex jiena ma jinsa xejn. Jiena Sandro għandu ħafna affarijiet u nifmu. Però jgħinni ħafna fit-tfal, ma forsi affarijiet żgħar li għalija jiġu naturali. Forsi u ma jinsa jew għar niktubomlu kollu checklist jittikja. Tajba ta' isma' ta' ħanajda ta' sorry. Insifer u kiku taf. Kemm ikoll qas biss inċempel jew xogħol. Għax naf li hemm kollox m'għandux il-briefing. Għax ma tagħniex fid-dudu. Preżdi li nħalli hu kun qasir ikollna l-briefing. L-briefi jaħlu bl-sfara. Le, l-briefi. Darba bistilu, ej, darba bistilu waħħaltomlu kienet poti training it-tifla. Bil-karti mal-kabord, xiegħli xi ħsib tnija. Aqlala, erġa' printi għalu. U nagħmilu kopja fuq, kopja isfel, kopja fil-karozza, ħalli kieku fil-karti għax. Għax dan ninkwieta, le dak taf x'ikun. Għax ninkwieta ta' għalek, għax ninkwieta. Għax nibda ngħid tgħid le sajti għadi, tgħid il-lanċ għamilula bil-ġob onu mhux. Mista tiġi bil-kontra di għamilhom l-għu. Ħanajdek x'ħanibda nagħmel, ħanajdek x'ħanibda nagħmel, niktibhom, għax jiena ngħidu ma niktibhomx imma huwa x'jinsihom. Għasab il-laminator, nil-laminaħomlu, nil-vajessa. Għaxi sa' nerġan użom. Eżatt. Nerġan użom. Skrivi xini. Rijuż. Minnom tijom li. Rijuż. Perfetta. Ma miskin, nir-ingrazzjaħ minna unek. Kemmin. Għax vera jajni.
U bis-saħħa tiegħu wkoll. Għax ħafna drabi kont ilabu Malta meta jinku qiegħda f'dallok u jispiċċa miskien ma jistax jagħmel il-kummentarju biex jgħin lili. Minn hawn irringrazzjah minn qalb. Proset ħani follow fażajra. Tajjeb li ngħidulkom il-programm illum huwa l-Katrin eżatt ġiet bħala rappreżentatriċi għal ser niltaqgħu ma' tliet nisa oħra illi jagħmlu sports sabiħ ħafna, però forsi jista' jkun li kien daqsxejn iktar jinnaf. Dominat mill-irġiel. Dominat mill-irġiel, imma għandna tliet nisa tajbin ħafna ħatilu piċir tiltaqgħu magħhom iqbgħu magħna. Iftaħ konta tfaddil mal-Finbank bil-prodott Easy Save. Gawdi minn rata vantaġġuża ta' 2% fuq deposito fiss għal sena. Easy Save. Mela, ħanibdew issa mill-ewwel billi niltaqgħu mal-ewwel mistiedna illi għandna magħna illi hija Melissa Friendo. Lew nisgrazza ħafna Melissa tal-li jogħġbok tiġi. Hello, thank you tal-li naqgħad magħna minn jaf kif ġen innik bħalissa. Melissa fil-fatt għadha kif ħadet sem f'competition li il-kategorija tiegħek hija Body Fitness. Body Fitness. Mela biex niftehmu sew man-nies il-competitions huma tal-bodybuilding ikun hemm tal-irġiel u hemm tan-nisa. U tajjeb li ngħidu li dan il-sport qed jikber sew hawn Malta. Bħala popolarità. Bħala popolarità. U hija xi ħaġa affaxxinanti ħafna għaliex barra li aħna nammiraw ħafna lil minu sportiv, imma biex tagħmel dat tip ta' sport tkun irid ikollok kwil tal-bliħ għalija jien, tal-bliħ għaliex titkontrolla li kellu fil-fatt għalhekk ġibna lil Melissa ħanistaqsuha. Mela nibda, ħanibdilek bl-ewwel waħda mbagħad ħanħalli f'idejhom li. L-ewwel ħaġa hija x'kien it-turning point biex inti ddeċidejt biex tibda tagħmel din il-biċċa xogħol? Naħseb 2008 kont rajt it-ritratt tiegħi, kont over 80 kilos. Ok, hemm ir-ritratt fil-fatt jekk tistgħu taraw u din tirrispondi mistoqsija li għamilna xi ma nafx kemm il-programm ilu illi l-ġisem tista' tibdlu kif trid għaliex issa ħa taraw. Ok, mela din Melissa kif kienet kemm ilu mel? 2008. Ok. U kif rajt dak it-ritratt kien fuq social media, għattel mami ta' dik jiena. Mamma mia. Tra wiċċi su bowling. U minn hemmhekk imbagħad bdejt it-turning point tiegħi, l-ewwel bdejt bil-cardio, imbagħad kont nagħmel xi classes. U mbagħad il-boyfriend tiegħi qal li isma' qal li għax ma tibdix tiġi miegħi il-ġim. Kien ħajju wkoll il-kors għal personal trainer, qallu jisni żammni l-guinea pig tiegħu. U minn hemmhekk bdejt. Imma jiena raġel tiegħi jaħdem ġo ġim. U jgħidli ħafna, għalhekk kont ġejja, u jgħidli ħafna għax ma tiġix il-ġim. Immur mhux ma mmurx, imma għandi fażijiet. Pereżempju nagħmel xarejn dedikata, tliet xhur dedikata mbagħad neġgħu niżvija. Mbagħad persuna jew. Jew hekk, allura mbagħad immur all out, immur altru. Ġifieri kif kellek id-determinazzjoni għax daħħalta fil-lifestyle tiegħek? U għandha ħafna mhux kwistjoni ta' determinazzjoni, ti tissib il-ħina. Il-ħin, ħin isibu. Ħafna nies jgħidu, għax jien m'għandix ħin. You have to make time. Inti kif għandek ħin għalik, ħin għat-tfal, ħin għall-familja, ħin għax-xogħol, tiddeffess. U ta' imma din mhix kwistjoni ta' naħseb sija biss u kuljum għandek bżonn. Jiddependi. Ġieli sija, ġieli iktar, ġieli inqas. Dipendi flima stat edha, ma mbagħad għall-competition, pereżempju jien nafġi li kollok sija fil-ħodu sija fil-għaxija. Fil-fatt dik li kont żgħażik, kif imbagħad twassa ġifieri l-ewwel ta' parti li bdejt bil-fitness u mbagħad ġifieri bdiet tiġbdek l-iktar il-linja biex tagħmel dan l-isport. U mbagħad hawnhekk tidħol iktar biex tinixtieq tispjega. Mbagħad kont mort nara competition u niftakar li kont għatlu lalu kemm huma żbieħ in-nisa kemm xi darba nixtieq nagħmilha. Għalli għal daqshekk għalli nibdew ftit tipo tagħmel sena target, tagħmel photoshoot, minn bad hekk tidħol għalija tidħol għalija. U minn hemmhekk dejjem nipprogressa. U naħseb l-ewwel darba li rajt inti fil-photoshoot kif irnexxilek tibdel ġismek. Eħe, naħseb. Fil-fatt hu kien qalli first thing qalli noħroġ għamlok jiena lebs. Qatlu hekk toħroġ għamli kollox ħanagħmel jien. Little did we know li n-nies għandhom ġenetika lebs jew ikollok jew ma jkollokx. Eħe. Vera trid titrenjhom.
titikol the right food, ma mhux kulħadd fil-fatt fuq sejġ tarhom, tarhom kollha muscles u min ma jkollux. Fil-fatt meta għamilna l-photo shoot, il-fotografer kien bodybuilder, għallu taf kien mirari li mara tarab dawk lebs. Eżatt, eżatt. Għallu, ma tlix li għandha lebs. Issa nixtieq li nistenna minuta. Mela le, mela. F'liema stadju bdejt tarhom lebs, jiġifieri titvera. Titvera kol vera klin, titrenja, titnaqqas l-ikel, tibda l-istadju li. Ħajna miċajt, għadha kif semmit punt importanti titikol klin. Din jiena ngħaddi minnha u nagħmilha vera nagħmilha bis-serjetà. Ħafna eżempju dil-ġimgħat ħanħu biċċa ċokkolat. Le, xi tagħmel perjodu fejn ma tuħux. Min tkun tagħmel din biċċa xogħol li lim il-competition qabel ma wasalt għall-fażi tal-competition. Kuljum, le, fis-sens ikolli fa tipo target għall-photo shoot. Ok. Ma ngħid dax-xahar xejn ħanara fejn ħana sal nagħmel photo shoot. Ok. Imma l-competition it was much longer, kont ili minn Jannar. Wow. Istan saqsija xi ħaġa, imma ma ġibkun pass. Mela tiegħi għandha 15 ħatalaq 16. Mela. Iġri meta bdejt kellha xi 8 snin. Kienet iżgħar. Eħe. Għax jiena l-problema tiegħi għandi tfal biżgħu 5 snin u 3 snin. Inqum fil-5 naqsin kwart u narqod xi 10 ta' billejl. Ma nistax insib wej kif niddedika ruħi biex immur ġim jew xi ħaġa. Ebda kont waħdi all right. Jew tibda jew wara x-xogħol tkompli. Għax once tmur id-dar ħatjaf. Ma mbagħad irid inħalli t-tfal wara jew mbagħad inħossni gilti ġa qed immur naħdem jiena. Saf kif? Issa ħanħalli jom. Għalli għanu provu nota tenta mill-li kell nejt. Għalli nqas. Jena mmur kmini fil-ħodu. Għum fit-tlita, ma għattajt. Ma doffi. Jena fl-erba u nof. Es. Disciplina. Si tkun vera disciplina. Jena miraku. Għalek hija sport tal-ġen u fil-fatt wara dan il-break. Għana għu nistawx namlu kollegament ma wejn, jek ti permettilniex. Umbat fil-fittini parti, toħodna min dak kollu li għaddejt biex ippreparajt għall-competition u għandna ritratti vera żbieħ tagħmel issa. Mela ħana għadu mhux hemmhekk, għadu mhux hemmhekk. Mela nistgħu nkomplu. Qed inċemplulu sa dan it-tant. Mela ħa nibda billi nsaqsik xi ħaġa qabel ma nagħmlu l-competition, issa ħa taraw il-trasformazzjoni enormi illi saret biex għamilt il-competition. Ikun hemm min jaqtalek qalbek, ikun hemm min jgħidlek u għajma dak il-muscles kollha pereżempju għalfejn. Muscles u għal xi ġdid batija kollha, għal xi xed tagħmilha. Għal xi xed tagħmilha, eħe. It's something I wanted, it was a dream. Okay. U għalfejn dan sports u mhux sports ieħor. Naħseb għamilt ħafna sports meta kont żgħir differenti, però ma nafx dan it's something li passjoni tiegħi. Taf sa nistaqsik mill qabel ma kif żdiedet il-popolarità għal ħafna xorta għada tidher illi mara daqshekk kien muskolata tapprezza l-isport, imma forsi mara daqshekk kien muskolata there's something not quite befitting in the eyes kif forsi jgħidu ħafna. Se tirġa' jidħol ħafna iktar. Imma saret immens popolari. Eżatt. X'inhu dak li qed jagħmilha popolari taħseb? Naħseb il-mara tirrizza li tiżżomm fit. M'għadix kif kienet qabel isma' jiena mara tad-dar. So now she's trying to balance it out. Fatta anka ommijiet jeħdu sem di kienet. Kienet vera u li tara. Ikun hemm ħafna over 35 jiġifieri. Mela, mela. Nisa. Jiena l-età tagħmel differenza wel issa. Yes, jkun hemm il-kategoriji. Le fis-sens li pereżempju jekk ħanibda nagħmel di trasformazzjoni ta' 20 mod, jekk għandha ta' 30 mod ieħor. Ovvja, ovvja. Issa dik interessanti ara ħani fuq l-waqfa żgħira ħalli tgħidilna. Min meta bdejt minn January. Iskom qed titħajru. Jiena mort. Jiena naħseb is Jiena mort. Jiena ġenet lele. Jiena mort. Ġa ġenu ħafna ġieli. Sa bil-bikini għawara bil-bżid ruħat kunu. Għax iskom qed ħafna interess. Mela, mela. Jiena mort nara l-competition. Ġifieri ġennewni, ġifieri ċassata. Bil-frustrazzjoni li d-taqban li d-għem kienu fit iktar dejtni kol rep. Ustajt għaffarijie. U dak il-ħin li t-nikol. Narom fuq il-palk u nikol jisni ħanżira b'dejt. Bid-disappunti li kien. Ħani fuq l-waqfa żgħira nerġgħu niġu hawnhekk nistaqsu lil min issa min xi xtaddi biex ippreparat lilha nfisha l-competition. Ġita
Nisa ġewa Dubrovnik b'titjiri diretti lejn il-Kroazja minn Lulju sa Settembru. Prezz jibda minn 479 euro ġewa lukanda ta' 3 stilen. Kif wednikom fil-fatt issa Melissa ħatajdinna fuq il-biċċa xogħol kif isiru kemm hemm 12 weeks Melissa? Jiddependi mhux kulħadd l-istess, hawn min jibda qabel hawn min iħalli xahar, jiena bdejt minn January. For January bdejt. U ddiskrivina x'kont tagħmel u x'ibdejt tagħmel f'January. L-ewwel ħaġa li għadt il-coach tiegħi qed lu ilma toffi kemm tajt nikel, mela jħan ikol dalikel kollu. Għalli jew sa tiġi tiegħek int. U by time inti dejjem taqta' xi ħaġa mill-meals tiegħek dejjem isma' naqqas hekk, żid hekk, dawwar hekk, jew iċ-chicken eqleb aħuk. U dejjem inti you go to the cleanest possible food. Of food. X'inhu the cleanest possible food? Fish. White fish. U xi jkun qed jiġri f'ġismek wet inti tkun qed tiekol ikel differenti? You'd be shedding out, tneħħi l-fett u joħroġ iktar il-masil. Ovvjament inti tkun ilek qed taħdem għalih il-masil, imma ovvjament. Pereżempju mhux se nibda jien u ferba kun nagħmel competition, inti kellek bżonn hekk. Inti trid xorta jkollok il-weight training, din xorta trid tkun ibbildjajt il-masil qabel u jkollok is-saħħa biex tagħmel il-weight, pereżempju ġifieri jekk inti taqbad. Il-weight tiegħek ħajonqsu, għax ovvjament ma jkollokx daqshekk saħħa, x'likel kollu s-saħħa. Jiġifieri inti tibda bil-bikel normali u tibda tikol ħafna, mbagħad jibda jnaqqas lek minnu. Biex inti dejjem qed tixredja ruħek u tipprepara ġismek. Jiġifieri inti fil-bidu meta bdejt fil-erba' ta' jannar tibda żid fil-pis fuq tonqos. Hemm kont diġà żid ħafna x'kont naqa' pigi f'December. Jiena bdejt weight 73 kilos January. U fil-figura kif kien jidher? Għax imma nimmaġinakx. Għax twil. Għanna ritratt, hemm ritratt tnejħdej xi nar nistgħux nerġgħu nġibuh. Kristi. Ta' kif kienet ta' kif qabel bdejt f'Jannar. F'Jannar, eżatt kif ġejt mill-holiday. Imbagħad tibda taqta' l-ikel, u mbagħad minn meta tibda gravi? Jiġifieri l-ikel ikun minn dak it-tip ta' breakfast filgħodu. Danu wara danu, da kif bdejt? Kif bdejt hija? Illa mi. Inti dis-sena l-ewwel sena li ħadsef fil-competition. Ġifieri inti illami, ġifieri kont fit imma ma kont xejn ġisem ta' bodybuilder ngħidlu. Kont tellajt ħafna weight għax għam il-ġimgħa ovvjament ma trenjajt, sifirt. Dak qed tgħid li tellajt il-weight inti ftart top il-pink. Jiena tajba ħafna qed nara. Xorta imma lihom. Kont lajt minn December xi 14 kilos. Eżatt. Fiex f'xar? Għax jiena December stressing ħafna lija. Għandna 30% ta' sales tas-sena u taħdem gazda u nifti jkoll tlaqqar u minn spajlem u minn spajla u ma tikolx. Apparti dejjem tkun mistiedna, mbagħad mort Amsterdam. Ma għafx nikol u tellajt. Jiġifieri mbagħad f'Jannar mhux l-ewwel titlef daw il-forti li tellajt ekstra mbagħad tibda. Bdejt titlef bil-mod. Okej. U importanti li titlef bil-mod għax ovvjament inkella taħraq il-masel. Imma bdejt titlifhom bit-training, mhux bdejt naqas mill-ikel għax qed tajt li tkun. Mux il-kwantità, mux il-kwantità, mux il-kwantità. Umbat tibda tigrava d-dieta, dak il-tip ta' hot breakfast, ek jiklu, ġifiri. Xtiklu? Hot breakfast. Mux fjannar, ta? Le, fl-ħar. Tukul hot? Kont nħobbu. Kif li ma fil ma tbdu lunch u dinner? Ha, ma kont early morning to hold. Atol. Pali mela. U ma tħu ġaddi problema jien, problem wan. Qabel il-bidu breakfast kien per eżempju il-bite loads, whatever. Korrajt. Ok, ok. Ma sar jisiru meals, ma jisirux breakfast, lunch and dinner, għandek mill-wan. Ta' bajda hekk, grillata. Bil-vegetables, fil-ros. Kulħadd jagħmel differenti għax ikun hemm nieħu chicken, ikun hemm nieħu laħam. Sa' sux ma sal imma. Le. Għak il-sos by time jen għataħseb u kif tikkonċentra, Melissa, biex tamila dil-bicċa sa' xol? Inti ma ta' tara l-progress ta' ġismek jem minn t-sejra tajjeb. Li tajt xej ma ħaj waqqaf nista mill awelem. Ikollu kuraċ, dik l-emmina. U ma jina t-nħares lejk, eku speċi vera, etnejr ħafna l-arms tijak. It-tip ta' weights, ġibi għapparti il-shaping tal-ġisem, Issir iżjed b'saħħtek fil-verità bħala saħħa? Fid-dieta jew le? Le, bħala saħħa. Bħala saħħa inti, kemm telfa' hekk. Iva, ma once you're on a diet imbagħad terġa' tara kollox sejjer tajt xebet nerfa' xejn il-warma qed inħossu tqil.
Għax ma jkollokx enerġija, ma jkollokx karb. Enerġija. Bħalissa kif flima fażi tkun hija wara li tkun. Bħalissa tilajna, bħalissa tnuħu gost, bħalissa tnajt tapprezza s-saħħa tiegħek innifsek. Ħana raw nistgħux naraw ritratti tal-competition u għajdinna x'tagħmlu, ġiri dan huwa mhux sigriet, il-bodybuilders kollha jkunu qiegħda, jkunu kollha miġburin ġo kamra. Anke tagħmlu kollox taħt guidance, ġifieri. Daħat ma jagħmel affert waħdu, ġiri dejjem bil-coach. It is not something li tista' taqbad tagħmel id-dita tiegħi persuna normali. Ara vera ara lebs tagħha komparati ma ta' isma' di ħanejlek dik leer utħalt insomma jien u nsibhom kollha suwed faħma xihom ħafna. Jam l-tenning biex u bat wara sirt naf, għax kena minnu bdejt najdu l-għom marġejtu naqsu għed iżdej. Imma wara sirt naf li dik samela biex jider il-masil u kolla jiklu il-Nutella u il-peanut butter. Ġenni, kolla ħatri ħata ċikulata ġol kamra. Għajdinna l-fejt, għamlu għam, mela sa t-lettim għabel daw ikun għed jiklu kolox clean. Eżat, umbat. Inti tant il-ġisem jikun nies minnom il-sugar specialment. Li ġismek ħaj jixrobom mal-lowel. Ħatimla jidulom il-glycogen stores u ovvjament il-masel ħaj jippampja malaj, ħiħorġu l-ek il-vini. And you'll be at your best for stage. Ej, ġifiri, il-sokkur dak li għamil l-ek għalet ba tuħdu għabel il-competition? Eżatti għabel ma titlu on stage. U bħala hydration u kol hemm xi. Hemm il-pre-workout jew il-Gatorade hawn min jieħu l-imbit. Eżatt, biex tiġi biex il-ġilda tiġi dehydrated. Lili. Għal din fażi tajba jinna. Imma tiġi għamil dibli. Tafxini, ma tistax tixrob ilma. Ma tistax tixrob ilma. Għax tibloat, ja? Yes. Umbat ikollok il-reaction. Imma ħans għasik xaħġa, dil-ħagġa kolla, tkun qed tagħmel ħsara interna daw ix-xokkijiet. Ovvjament. Ovvjament. It is not something li ħadd tgħid. This is a healthy diet, ġejt għallha healthy, it is not. Għalhekk inti tagħmilha għall-fażi u daqshekk. Fażi dik il-fażi bħal. Għall-kompetizzjoni, kompetizzjoni kienet. Fil-fatt kulħadd għajagħmel ġimgħa jew tliet ijiem wara jiekol normali. Imbagħad they go back to the diet, anke training wise jifqu. U terġgħu teħdu ruħ. Wiċkom tibda tarhom ġieri rajt ħafna minnhom il-fażi kollha ġu wiċċhom ġieri ħafna mbagħad wara tliet ijiem. Jerġgħu jiġu f'taħħom mill-ewwel li kellek. Ħanajdlek minn da kollu vera joħroġ imma is-saħħa mentali tal-bniedem. Kemm tista'. L-effett għalik hija żgur. Impressjonanti l-effett għalik. Għalġieri ngħidu ma vera li kell jaffettwa daqshekk ħafna jaffettwa. Vera jaffettwa li kell. Ġi jkollok xi events u hekk qas tmur jew tmur ma tistax tiekol. Social life. Xej, tieqaf għal ftit hu bil-fors. Tajdu għamilli daqshekk grams chicken, please. Fil-fatt kien hemm xi ħadd mill-mitfajliet li ħażem għalt li jiena kienet imma vera qed tieħu pjaċir kollha kemm huma hekk is-sodisfazzjon li kellhom dakinhar u kemm kienu kuntenti. Imma qalt li vera sirt selfish da tliet ġimgħat, qalet għax ma mmur nara l-ħadd għax jaqbadni dwejja noqgħod nissupervja għax narhom jieklu. Jkollok ħafna mbagħad mood swings ukoll. Mela bil-fors. Dik pereżempju li kien ukoll jaffetwa wkoll. Eżatt. Kollu drejn. Eżatt, eżatt. Ħani fuqwaqqa għax ikolli nwaqqaf għal hemm wejn fuq il-linja. Kollegament live. Kollegament live fil-fatt. Hello! Hello, qed tisimgħuni? Jiena żgur raħ jkellmuk il-ħbib tiegħi. Kif inti? Jiena tajjeb ħafna intom? Aħrajt. Kantalna biċċa minn Walk on Water, wi, a cappella. Hello. Kantalna biċċa minn Walk on Water, a cappella. Mela illi li qed taħsibni ira l-osma. X'inti tagħmel wejn bħalissa? X'qed tagħmlu bħalissa? X'qed tagħmlu? Bħalissa għaddej. Mela bħalissa hawnhekk fi-Stokkolma għaddejja t-tieni semi finali. Forsi mhux daqshekk interessanti għal Maltin minħabba l-fatt li Malta ħadet sem fl-ewwel semi finali fejn ovvjament ħadet sem ira u issa ddikjarati li aħna parti mill-finali. Bħalissa hawnhekk fil-Global Arena fl-Iżvezja għaddejja t-tieni semi finali. Minn din is-semi finali jridu jintgħażlu 10 pajjiżi oħra. Tajjeb li dawn l-10 pajjiżi jridu jingħaqdu ma' l-10 l-oħra li jintgħażlu propju nhar it-tlieta. Jiġifieri tista' tikkonfermana li għalmen u ira qiegħda tistrieħ pereżempju u tipprepara l-nhar is-Sibt? Mela bla dubju ta' xejn, jiġifieri jew wara nofsinhar kont fejn ira u fejn il-kontinġent Malti. Illum ira kellha ftit ħin ta' mistrieħ fil-fatt anke ktaraw il-paġna tagħha ta' Facebook.
Tistgħu taraw illi ira kellha ftit ċans illi tgħaddi ftit ħin mal-boyfriend tagħha xogħol ukoll. Però komplu l-preparamenti. Fil-fatt tal-ħin ilu ira għamlet ukoll mawra hawnhekk fil-press center wara jeli qegħdin taraw hija ċ-ċentru tal-ġurnalisti. Ġifieri minn hawnhekk inkunu qegħdin nirrapportaw il-Eurovision Song Contest, l-aħħar aħbarijiet mill-Eurovision Song Contest. Wejn isir dress rehearsal għas-sibt jiġifieri għada, pereżempju, dak li jkun qed jiġri issa anke ira? Iva, għada war nofsinhar ira jkollha dak li inti u ħafna nies isejħulu id-dress rehearsal. Mbagħad fil-għaxija jkun hawn il-ġuri show, jiġifieri s-serata fejn ira tkanta quddiem il-ġurija din id-darba quddiem il-ġurija għall-finali. Biex imbagħad is-sibt ovvjament kif jaf kulħadd fid-disa ta' filgħaxija jitla' s-separju fuq il-61 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest. Li hemm ġdid din is-sena huwa li fl-intervall ma nafx jekk smajtux. Hemm Justin Timberlake. Justin Timberlake, eżatt, li huwa. Mhux kien. Ekku, ma l-aħħar mistoqsija lik. Diġà huwa magħruf il-pożizzjoni li ħankantaw fiha għall-finali. Mela, sissa huwa magħruf li ħan kantaw fit-tieni parti. Tajjeb, ġifri meta ira tellet il-polza, ira ġiet second half. Ġifri ser inkantaw fit-tieni parti. Il-lejla wara ġifri minn hawn ftit ieħor tispiċċa semifinali, it-tieni waħda, jitilgħu il-finalisti u jagħmlu l-konferenza lill-ġurnalisti u ma wkoll itellgħu jekk hux l-ewwel jew fit-tieni parti u mbagħad wara ġifri kif inkunu nafu l-finalisti kollha. Kulħadd itellgħu l-polza tiegħu ġifri x'aktar tard il-lejla inkunu nafu f'liema pożizzjoni ser tkanta ira u kon wote. Proset wejn. Ma nista' nistaqsih tal-aħħar, sorry llum għandi waħda minn dawk tal-mistoqsijiet. Wejn? Isma' kieku kellek tkun onest issa inti hemm il-press conference warajk u hekk. X'inhu huma l-għajdut u l-general feeling hekk? Anke tal-iktar li qed jispikkaw. Għax aħna naqraw imma inti jaf. Jiena naf għaliex u fil-każ ikkoreġuni ta' jekk inkun qed ngħid xi ħaġa żbaljata, naħseb hemm aspettazzjonijiet kbar f'Malta u x'vera. Jiena nixtieq nappella lill-pubbliku Malti biex inżommu saqajna mal-art. L-ġranna huwa li naħseb ira għaddejna mis-semifinali għall-finali u allura qed ngħidu li ħammorru tajjeb. Jiena nemmen fil-kanzunetta, nemmen fira, imma bħalna hemm pajjiżi oħra. Pereżempju, kont qed nitkellem ma' ġurnalist minn Ċipru, għalli pajjiżna f'euforja din għaliex il-kanzunetta ta' Ċipru għaddit fil-finali u tiġi qed jgħidu li ħa jerbku pajjiżna, jiġifieri bħalna hemm pajjiżi oħra. Ejja nżommu sa x'inhu huwa? Li għax għad lek ir-Russja li stess. Dak il-feeling li ħad irbaħta. Imma r-Russja għandhom il-feeling li ħa jerbqu għaliex skont il-bookmakers, jiġifieri skont il-laba, kienu għadhom l-ewwel skont il-bookmakers, tajjeb. Li qed jiġri huwa li f'pajjiżna peress li jisna għaddejna mis-semifinali, jisna qed nagħmluha fatta. Illi nhar is-sibt ħa nerbħu. Jiena jalla nerbħu. Imma jinżommu saqajna mal-art, kif qed ilkom pereżempju ċiprijotti l-istess tant huma kuntenti li daw f'pajjiżhom euforja sħiħa għaliex jinsabu fil-finali. Però li nixtieq ngħid jekk tippermettuli huwa li hawnhekk hawn kummenti pożittivi ħafna l Malta, speċjalment bħalissa dil-ġimgħa għaddejja l-kwissjoni tal-LGBTIQ. Ġifiet kif tafu l-Eurovision ikun ifrekwentat minn ħafna persuni LGBTIQ. U pereżempju meta ġie mistoqsi l-kantant tar-Russja jekk hux sejf għal persuni LGBTIQ illi imorru r-Russja sena d-dieħla, beda jlaqlaq naqra mhux ħażin. Malta, il-kantant ta' Ira Losko, ftaħret illi Malta ninsabu fuq quddiem fejn jidħlu d-drittijiet ta' persuni LGBTIQ. Ġifieri. Punt favorina dak. Punt favorina fejn jidħol mal-ġurnalisti. U dawn huma kummenti pożittivi ħafna dwar Malta, anke dwar ira, dwar il-personalità tagħha, dwar il-karizma tagħha, dwar il-kanzunetta. Fil-fatt skont l-aħħar rapport li għandna fuq l-Lodza u fuq l-Imħatri, Malta tiġi klassifikata fis-sitta jew fis-seba' post għal nhar is-sibt. Kollox jista' jiġri, ġifri jien niftakar kien hemm kanzunetti illi ma kinux favoriti mal-bookmakers li jirbħu imma mbagħad spiċċaw rebħu. Pereżempju, jien naf niftakar fil-2008 Serbja. Pereżempju, kanzunetta li ħadd ma mmaġna li ser tirbaħ.
Hawnhekk qed nkun onesti li l-favorita netta hija r-Russja. Tajjeb. Però, pereżempju, qed jaqilgħu applaws ħafna u qed nara feedback responsiv ħafna l-jum. L-Awstrija, the Netherlands u Ċipru. U l-Armenja, Grazzi ħafna ħafna tal-kont magħna, konna nkomplu għandna aktar mistiedna u proset ħafna tax-xogħol li qed tagħmel. Inti u Jason u Mela u Derin u tim kollu. Proset ħafna. Melissa wasalna fl-ħar nixtieq jekk nistgħu naraw żewġ ritratti oħra tal-competition biex nagħlqu din is-sezzjoni ma' Melissa kif kont qed ngħidu sagrifiċċju kbir. Melissa tixtieq terġa' tuħsem? Definitely. U di tkun issa next year. Dan tajjeb li ngħidu dan ir-ritratt. Minn meta jibda jitrejnja dan raġel. Dan huwa isma'ni, dan huwa Luke għadu żgħir. U wieħed ġifieri promettenti ħafna, hux vera, Melissa, mill-kien li bdew jgħidu, ġifieri wieħed li għandu potenzjal kbir anke illi jirrappreżentana barra minn xtutna u jagħmel isem tajjeb. Proset Melissa, għalik bħala ringrazzjament għandna pass għal tnejn min-nies ġewwa l-Hilton Spa Livingwell fejn tmur u tirrelaxja u tuħu pjaċir. Thank you very much. Naħseb illi hija xi ħaġa up your street. U mhux hekk, anzi, għamilhom reklam ħalli jibdew jqegħdu lilek fuq il-faċċata. Min għandi lebs, aqala u l-dik u għamilili. Proset Melissa, grazzi ħafna u awguri għall-karriera tiegħek. Din hija għal-ħolma tiegħek għax hija ħolma din fil-fatt. Ħanaddu għall-waqfa żgħira u mbagħad niġu niltaqgħu ma' żewġ missierna interessanti oħra pa' magħna. U jnaqdu ma' nażewġ nisa oħra illi huma sportivi wkoll u nammirawhom ħafna tal-isporti li jagħmlu għal ħares tgħidulna nofs ta' kelma llum. Għax iddurru għalikom żgur, bl-isportivi konna li kellna magħna u bid-determinazzjoni. Naħseb jiena l-quddiem anke bħala f'setturi, mhux biss tal-isport, anke f'setturi oħra, ma f'daw l-aħħar ftit snin inħossek li l-mara ħadet ir-rwol tagħha f'dak li tixtieq tagħmel hi u qed tiġi stmata b'dak il-mod, jiġifieri mhux qed tiġi meqjusa bħala wiewa tan-nisa mhux daqshekk tajjeb daqs l-irġiel. Eżatt, ma fil-fatt pereżempju għandna magħna nilqgħu magħna lill-Ester li FIFA referee. Tissejjaħ, ekku. Ma tantx hemm nisa. Le, Ester naħseb hija waħda li tista' tgħid li għamilt naqra l-istorja inti. You paved the way, kif jgħidu bl-Ingliż, għal ħadd ieħor. Wara kemmila wkoll. Aha, bdejt fil-1997, ġifieri il-nedaqxi. Bidlu żminijiet. Biġajn li iktar minn nofs ħajti, referi. Ħan introduċi wkoll il-Maria Spiteri hija rugby player. Mamma, ħanitkellmu miegħek ukoll Marija. Ħanibdew bik, Ester. Konna qed nitkellmu issa bejnietna qabel ma bdejna. Biex tirrefja l-irġiel. Inti ma l-irġiel taħdem. Għall-bidu kienet diffiċli għax kif qalet Claire qabel ma tantx kienu aċċettati n-nisa fil-ground. Però once you gain respect, speċi respect is gained du. Mhux hekk? Tkun iktar faċli. Inti u Katrin għandkom xi ħaġa simili naħseb it-tnejn li intom iskom qegħdin. Naħdem mar-referiż ukoll jiena. Eħe, ma fl-istess ħin iskom naħseb ix-xogħol tagħkom hu li għand ikolkom irġiel mhux taħtkom ta' imma li iridu jisimgħu xi ħaġa minn għandkom. Jiedu l-ordni tagħkom. There's a way and a way how to say it in dejjem hekk ngħid f'kollox. Jiena tfal meta nagħlimhom l-iskol nhom il-qudiem bdiet tmur paċe, veru tidu saqsu l-mami, hemm mod kien tgħidilha mar tmur paċe fil-bħal sħabi ndu. Jew għadbek isma' ma sħabi kollha tmur paċe, veru wej ħanel ma mbur. There's a way u tieħu dak li trid jekk tuża il-mod kif suppost. Jiena anke jiena tal-ġi biex nagħti ordni ħana jgħidu lek. Hemm mod kif ngħidha. Ftehmna. U li hu rrid. Jien naħseb imma li fil-kasta Ester meta ddilja. Tipprova. Ija niddilja ħafna mal-plejers, pereżempju min jipprova japprofitta jaqali fil-penalty area ngħidlu pereżempju kemm joqsok drama lessons biex tqarraq bija fim. Eżatt, ikun hemm min joħodha u jkun hemm min joħodha ħażin. Fil-kast tiegħek bħala referi kollok ċans jew ovvjament intendi tkun taf anke minn reputazzjoni jekk ma tkunx irrefjajthom qabel il dak it-tim. Għax nejn naħseb għadhom il-kwalitajiet tan-nisa li narfu il-karattu dak li jkun
mill-ewwel u tmur għalajnu jew tadatta. Inti kollox ċans tagħmel fuq il-ground. Lokalment iva għax nirrefjaw l-istess players week in, week out. Allura għisna nafu xuxin. Taf preżenza kustjoni, taf. L-istess il-players, il-players viċa versa referis, jgħidu preżempju illa l-Westra u l-lum. Jew ok, Estra u l-lum. Taf iva l-istess ħaġa kif ngħidu aħna għall-players. Ma tippreferi lokali jew xi ħaġa. Ħanejdlek hemm barra minn Malta nirrefja n-nisa mhux ir-ġiel huwa tip ta' futbol kompletament differenti. L-irġiel għandek iktar possess, in-nisa għandek iktar ġiri. Strangely enough, logħba ta' n-nisa hija iktar taf physically, iktar taf milli logħba tal-irġiel lokali. Ara. Għax jilgħu ħafna lob fit-tul. Lokalment anke l-irġiel bħala lob. Ġifieri xaġa fil-ġenesi għalli kollok tattika differenti minn tal-irġiel. Tittadatta, tittadatta. Le, le, huma tajtu. Jiena bħala referi rrid nadatta tip ta' lob. L-irġiel għandhom iktar possession of the ball, ikollok iktar reading of the game, fin-nies iktar unpredictable. Allora jkollok iktar sprints, iktar fit-tul. Imma inti kellek tibni naqra qoxra tajba. Kallu. Għallik minn qoxra. Number one, ti tkun il-ħin kollu moħħok hemm. Jien inħoss ħafna għar-referiż ta' kollu bħalli jkun hemm ma tistax taljena ruħek fl-ebda mod, jiġi tkun vera super concentrated. U ġieli tinżer ta' f'sitwazzjonijiet fejn isu tibda tal-referi mhux ikollu dubju ma jrid tieħu d-deċiżjoni direndin. U tista' tittellef lejk jew treħu pereżempju. Mela, mela. X'responsabbu x'arbu. Li tkun alert. Tkun fully concentrated. Ir-responsabilità tiegħek titterfaħħa mbagħad. Meta ġieli ħadd deċiżjoni ħażina jew kien hemm drabi meta tħoss ħassejt li ħadd deċiżjoni. I'm human u nagħmel żbali bħal kulħadd. Però jiena bħala Esther nippreferi li fejn inkun għamil żball nammetti mal-plejer li jiena I had the wrong call. Wara? Wara. Għax imma jgħidlek x'preżempju sa too late. I'm sorry. Ma tlieħet, I'm sorry. Ta' flak. Lokalment ikollok referi observer għu għet jifaw xek. Iva, f'kull loba, mill-premier sa' ter division. Għaxa ħana jkun kun referi observer, ikun għet jgħam il-rapport fuq il-referi. Ok, jgħek tuħu deċizjoni jisaj korriġik ta' kull. Eżat, issa l-UEFA ħadde deċizjoni u koll li ħana fl-organizational meeting li kun għem fil-ħodu, ta' kienar ta' loba, fl-axar nofsta fil-ħodu, għabel ma' kienx kun għem referis prezenti, imma tant jittieħdu deċizjoni importanti li għamilna request li jkun hemm xi ħadd minn referees preżenti waqt l-organizational meeting jkun fuq top table magħna u jiġi ġemet jew rabb uffiċjal u kieku taf kemm tagħmel differenza. Għax pereżempju meta jkollok rabb uffiċjal li joqgħod bejn il-kamera halfway page dik il-kamera l-baxxa, sorry qed naqbess fin-nofs imma dik hija kamera vera importanti imma kamera toħloq ħafna trabil ukoll. Għax jekk ikollok rabb uffiċjal li joqgħod jiġrilek quddiema qed jagħtilek ix-shots. Allura aħna minna ħatana, per esempio, tkellem ir-rabb uffiċjal in a way, tajdu sma, inti mhux ħana l-mekkina, dil-kamera taf x'inhi, hija importanti, raqgħet jiġu għal dan laqat. U jkunu jafu, inti tkun ġalt qajt miegħu fil-ħodu, mhux rajtu eżatt ħames minuti qabel ħa tibda l-logħba. Inti naħseb pożittiva ħafna. Jista' jkun possibbli li xi tissifer forsi tkun barra. Però inti naħseb l-ob tal-irġiel. Il-kwalifiers tal-irġiel hija diffiċli għax hi mbagħad nisa barra minn Malta. Imma ġeneralment joqgħdu attenti għax pereżempju l-UEFA anke ħdej ismek dejjem minn fejn inti. MLT, SWE, biex ġerment it-team li jkun hemm jekk jiġi anke delegat, jien jiġi delegat tal-UEFA lejliet u dakinhar tal-logħba, ġerment ma jkunux nies Maltin, ġi jħaltu t-team. Ok, issa jimbot bħala nisa mara vera tajjeb għal da xogħol, pereżempju, inti żgur, inti jekk pereżempju għandek it-tifelet tielab u qed tagħmel xi ħaġa minn taħt għajnejk u kull taf x'unu jagħmel, allura bħala mara mbagħad nara. Mela, żgur, kadda referi. Ma jaħrab lek xejn. Mhux iddajba vera l-da xogħol bħala mara jekk naru min-nisa. Vera. Għalkemm ma tanġaw. Intertajt ġieli jkun hemm mara oħra qed tirrefja logħba. Eh, barra minn Malta hemm Malta jiena qatt m'għandix assistenti. Però l-UEFA adattat sistema fejn tibgħat li assistenti minn pajjiżi oħra. Biex jiena meta mmur nirrefja jkolli assistenti nisa wkoll. Ġieli nkunu tim ta' tlieta. Kif taħdem l-aħjar ma' n-nisa jew ma' l-irġiel? Hawnhekk drajt ma' l-irġiel u barra drajt ma' n-nisa wkoll għax fit-top klass qegħdin 16
U isna dejjem niltaqgħu on a regular basis għall-lob, Champions League, Under 19, Finals. Eżatt. Drajna għal xulxin. Aħna rridu nżommu f'moħħna li għalina, pereżempju, għali, mhux għalina, minn mhux daqshekk mitla tal-futbol, għalina nisa jew futbol u logħba futbol, imma għaw nies li ħajjithom tiddependi minna, ġifieri vera. Importanti anke jinek ngħid Marja Santa kemm huma passjonati fuq il- Għaj tek tiddependi minna l-bicċa. Għaj tek inti li t-li verament nimmaġina kappassjonata. Ej, s-sajn ma nara nix daqse kappassjonata, ma meta nara supporters, nara literalment l-vera passjoni għall-team tagħhom. Jina m'għandix team, jina nagħmel id-dover tiegħi. And that's it, taf kif hija huwa rwol differenti. Imma huwa rwol ukoll li speċi dominat ħafna mill-irġiel. U l-fatt li hemm inti bħala mara, mhux taħseb li huma l-vantaġġi u l-iżvantaġġi li sa issa mhux taħseb li huma x'kienu dak li prattikament għaddejt minnu inti għax inti mara forsi. Jiena naħseb forsi għandi daqsxejn vantaġġ fuq l-irġiel li n-nisa aħna multitaskers. Mela diku. Mela, mela. Jiġifieri naħseb li on the pitch għenitni ħafna ma' fir-relazzjoni ma' players irġiel. Okej, u żvantaġġ? Zvantaċ, zvantaċ fil-bidu kien li kont għadni zaħira, ġbdejta 16, u li mara ma kien iċċaċċettata fil-ground. We underestimate you. Mesa naħseb il-lum. Anka minn nies oħrajn li kienu supporters, jgħidu l-ek, għax ma tmurx fil-kċina. Minja. Għalija nħossa iktar. Ma l-lum orrajt. Aħjar, ħafna ħjar. Aħjar, kamila, u. Xorta dek s-sip, ma ċerta diskriminazzjoni. Bil-for, I mean, s-sip nismin kollo, xo, I mean. Isma, dal-axħal konna għedin naqra u nafli naqra kontroversjali, ma mużax ma semmuix, għaw inti minnet segwik, zgur għet jajdu, kif mużax ta' ma staj semmuila. Imma, immaġina s-sassin. Imma, eħe, ma kienix situazzjoni pjaċevoli, imma minn banda l-oħra, għabes għalik. Il-president tal-Ejfej. Ġara kas fej keċċejt il-goalkeeper tal-Furjana. Tlet kwarti ta' Malta ma' qablitx ma' deċizjoni li ħadt jiena. Il-klipp intbagħat il-UEFA li hija il-governing body tal-Ewropa. U ġi deċiż li jiena ħadt deċizjoni tajba. Però supporters u ħafna nies ma kinux kontenti baqgħu għaddin kontroversi fuq Facebook, jibatuli personali, abbużi, klim xejn sabiħ. U ġejt affaċċjata f'supermarket, avviċinata minn persuna. U I thought this was over the limit, ma jistax ikun. U speċi l-President qabeż għalija għax ukoll għalih kienet over the limit, taf kif? Ġivim, ma qabeż għalija għax estra t-soppardi, qabeż għalija għax dewlu li. Ma tistax tibraw Malta dik li għandha. U kien pajjiżżaj. Skużi ta' kultant moħħ magħluq, għax issa di bħal meta konna naraw il xi ħadd jirreċta u jaħsbuhom qegħdin flimkien. U għax għamlet riklam tal-ġelata. U ejja, come on in, ikbru naqra. Jiena lija vera proud nara nies bħal Esther, nara nies bħal Clayton Pisani, tarhom jirrefja jikkontrollaw l-logħba Europa League, illa jiena lija ara fej wasalna. U m'għaddilet da drittijiet u rinsib il xi ħadd fost deċiżjoni. Għandek opinjoni u tista' tikkritika, però li tajjem xenata f'post pubbliku ma taf li jiena ndir aċċettabbli. I mean. Lanqas li kieku m'għandekx ma tistax. Le eżatt, imma kienet publicly li kelli raġun taf kif. Jekk inti pereżempju ma kellekx raġun għall-argument, ma kellekx raġun. Xorta. Inti kont fuq xogħolok Fimt, u xorta m'għandekx la inti u la raġel. Tieħor titkun professjonali ma sax tiġi aggredata. U kif qalet hija umana. Dar l-umani kulħadd jagħmel żball, ħadd mhu infallibbli. Meta għamlu kwalunkwa persuna da, kinti muxolta għandek xisri għafu. Irridu nirreleksja u ftit vera f'kollox, għax f'kull sportek, ta' ġifiri mux il-futbol bis, imma ikkonfermajtina li vera mux oxra ma kallu. Ester il-kallu. Għazet, le. Kina provajtula ta'. Isma, irriti kollok vera saħħu, karattru sot, vera proset. Thank you. Ġibner batajbin, għanintaw mal-ħar wahda dal-waqt, għara din il-waqfa zaħira, pa'mana. Thank you.
Bezzil Properties impressjonawni bis-servizz tagħhom mill-ewwel. Bħala first time buyer, illum ngħix fi standard quality ta' finish li għażilt jien u furnishing b'daqqa tit minn Bezzil stess. Ventilazzjoni naturali u insulazzjoni nikkontrolla l-istorju temperaturi ta' barra. Fuq il-bejt solar water heater għall-effiċenza garantita. Il-prezz jien norqod bil-lejl naf l-investejt fl-aqwa fil-proprjetà finished. Bezzil Properties 9944-9606 bezzilmalta.com. Persuna oħra magħna fil-fatt Marija nilqgħuk magħna. Marija, aħna bdejna ngħidu ser tkun b'saħħitha fiżikament imanka ħafna emozjonalment. Inti tkun b'saħħtek ħafna fiżikament ukoll għax inti tilab. Imma dima mula żgħira x'kien ngħid. Ester ukoll kienet tagħmel rugby għandkom. Ester kienet tagħmel rugby ukoll. Sitt snin. Ma l-istess tim tiegħi kienet. Ma l-aħjar tim. Għatawa ta' xand ir-raġel jiena x'kien għatlu li ħanġib tal-kavallir għalli eħe. Għatlu għax kienu rivals minn li kien jilab rugby raġel. Marija, ir-rugby, ħanibdew bil-bidu, ma minn dejjem kont sportiva inti? Fem, minn dejjem meta kont żgħira ġifieri dejjem kont m'għandix kwid tipa. Imma mbagħad meta kont sekondarja dejjem f'xi sport eħe. Meta kont ħriġ mis-sekondarja ddeċidejt li nibda handball. Mbagħad kont lib tar-rugby meta kelli 20. Għaliex rugby? Kif kien hawn Melissa wkollek qalet, qalet li pruvat ħafna sports oħrajn u l-istess inke improvajt sports oħrajn u dan qisu l-iktar li ħassejt nimur tajjeb fih. X'għandu partikolari r-rugby għalik bħala plejer qed tgħidilna minn ġewwa. Ovvjament għax tilab li l-ekattirak u anka nixtin nisasik dwar u għaxalina bħala spettaturi jider salvaċ, jider goff, jider sport salvaċ, ma kif jispiega li raġel u kif forsi tispiega li jindi, hemm ċertu tattika li mhux vera tkunu qegħdin. Eżatt, inti bħal kull sport għandu t-tattika tiegħu, jiġifieri tipprova tilab kemm jista' jkun safe u kemm inni nilab s'issa kelli injuries mhux ma kellix u nispera li ma jkollix jiġifieri, imma dejjem kont nidħol pereżempju għat tackles u nagħmel ħafna tackles jiġifieri ma. Imma jkunu kollok naqra gas. Eżatt, jien ma nkunx mistkram. Scrums le. Għax tipprova tagħmel tarekku sejweġġgħu jew tilab. Jekk tibża ovvja li ħadd weġġgħu, imma ovvjament trid ikollok daqsxejn gazz. Jekk inti ddeċidejt li ħadd tilgħab bażikament m'intix. Kellkom xi tip ta' training għalih ir-rugby speċi fil-bidu speċjalment li bdejt? Le, jiena jmina ingħaqadt mal-kavallieri ġifieri mill-ewwel bdejt mat-training li kienu qed jagħmlu dak iż-żmien dak it-tim ġifieri. U x'ikun it-training? Eh, training x'involvi? Bażikament tagħmel daqsxejn fitness, parti mit-training ikun fitness, imbagħad ikun hemm rugby drills, relatati ġifieri mar-rugby, ġifieri passing, tackles, minn ikun fl-scrum irrid jagħmel ċertu teknika tal-scrum. Scrum xi tfisser għal minn ma. Aħjar xi. Tixtorini. Aħna nistgħu nagħmlu dan irridu nkunu kollha. Aħna kemm dik li toqgħod tiġġieli. Imbagħad ikollok tim wieħed u tim ieħor ovvjament, imbagħad il-fejn ikun qed ixaqleb l-iżjed. Jien mhux dik ma nifi. Kieku nibgħaddihem lilek jien. Le kollha rridu nkunu. Kollha nkunu sitta huwa l-scrum. L-scrum ikunu sitta, tlieta u tlieta jekk nilab sevens najdulo maħna. Mbagħad ikun hemm l-scrum ħaf, jiena scrum ħaf nilab. Bażikament jien ma nidħolx fl-scrum, ħlif nitfa' l-ballun u nieħu l-ballun. Tidħol feles isek fem. Imma xu eżatt għalek. Ir-rugby għan-nisa wkoll għandek skont il-figura ġeneralment eħe skont il-figura ġeneralment persuni daqsxejn ikbar jintefgħu fl-scrum, so persuni daqsxejn iktar li jidhru fit jintefgħu bħala backs ngħidulhom jiġru daqsxejn iktar. Però fil-logħba kif nilagħbu aħna sevens ġeneralment kollha jkunu of the same fitness level. Taf x'nixtieq ukoll, Marija, tgħidilna naqra x'il-rugby, speċjalment it-tim tan-nisa, jagħmel ħafna isem lil Malta wkoll u huma tajbin immens, jiġifieri għalkemm m'għandhomx daqshekk pubbliċità. Eżatt, bħala pubbliċità dejjem ikun hemm bżonn daqsxejn iktar.
Infatti dik waħda mill-affarijiet meta nikkomparaw mal-irġiel. L-irġiel dejjem inkunu nafu meta jkunu logħba internazzjonali. In-nisa vera naqrinha. In-nisa ikollhom tournament, ġeneralment ikun f'Ġunju ma' peress li ġew l-Olympics din is-sena kollox mhix daqsxejn. U ħajsir f'Lulju dis-sena minn għalija ħajsir Bosnia. Jissejjaħ Europe Sevens. Ġi tlat tim ta' Malta ġifieri jirrappreżenta l-Malta. Ġi lab suma tim ta' Malta. Jina lab darbtejn. Biex iċċitaw dis-sena. Għax għalhekk hemm jieb se inti tista' tgħidli mur, ħadd mur, mela ħadd mur barra. Iktar jekk ikun fihom daqsxejn. Le, il-plejers barranin dejjem ġeneralment ikun daqsxejn ikbar. Imma ifhem ma twaqqafniex milli nagħmlu li għandna nagħmlu. Ma jrid ikollok komment ta' gatt ukoll. Mhix kif familjari tiegħek x'jgħidulek? Ifhem, il-familjari tiegħi meta kont bdejt fil-bidu diġà kienu jgħidu minħabba l-handball, għax il-handball ukoll huwa contact sport u tista' tweġed daqsxejn. Imbagħad ovvjament meta bdejt rugby bdew jinkwetaw daqsxejn iktar. Miss at this point inni daqsxejn ilaf u. U bdejt ta' 20, ja? Ta' 20. U dak iż-żmien naħseb bdejt ta' 20 meta kontu tfal. Ma kienx jiġi mallem, pereżempju, bħalissa jgħalmu ta' rugby. Kien diġà jiġi mallem ma' 10 snin minn għalija. Iġbdew minn ta' żgħira tfal u hemmhekk anke sessions ta' tfal li ġifieri jilagħbu rugby. Dak iż-żmien xejn. Qed jippromovu iktar fl-iskejjer. Dak iż-żmien xejn. Però dak iż-żmien xejn. Għaliex fil-fatt għandu ma nafx tgħid li inti wkoll Esther fuq ir-rugby għandu ċertu valur ukoll fil-livell ta' edukazzjoni bħala sport. Huwa jsejjaħ gentleman's sports. Għax il-plejers literalment ma jistgħux ikellmu referi. Il-captain biss. Jien vera nara differenti mal-mentalità Maltija, l-mentalità ta' barra, jisej mhux waħda nħobb ngħidu x'aħna Maltin vera niddejja. Imma fil-futbol u fis-sports u ieħor, pereżempju barra tara ċertu disciplina li referi għaż biss iħarsu lejha u Malta. Kollox hekk. Għax kif qalet Katrin imma għax hawn Malta nafu mela l-Ester rajta mela dik nafa l-konfidenza. Għalhekk qed ngħidlkom jiena ma nistax naħdem hawn Malta. Proset. Ma nistax kif kemm ġo supermarket isibuni. Għax jiena vera strikt fuq xogħli ħafna u għandna rridu nagħmlu rapporti tagħna. Wara kull ġurnata inti tibgħat rapport u tibagħtu. Kull sport kaċċew nies jiġifieri jekk għamlu xi ħażina. Ġifieri kelli xi ħadd pereżempju dak kien xogħol jiġi jagħmel il-lineups, jiprintjhom biex nagħmlu hom lill-midja, intuhom il-midja. Tliet darbi tħareġhom ħażin. L-ewwel għamli ħalli li ċipru b'10 flok bi-11. Mbagħad pinġi l-plejer flok ġol ground barra, tlu daqgħet jagħmel intervista diġà. Pop rapport daqshekk bajt. Ħankun naqra kattiva, nispera li tistgħu tirrispondini. Intom wax nafkom ukoll naf li intom nies ta' prinċipju, mhux nisa ta' prinċipju, nies ta' prinċipju, kemm intom bħala nies. Imma dejjem tista' tibqa' tisma' fuq korruzzjoni li jkun hemm, futbol, sports, whatever. Tħossuha din intom? Tħossuha fis-sens meta tkun qegħdin tagħmlu xogħolkom tindunaw li jkun hemm ċertu affarijiet ta' korruzzjoni? Jiena min-naħa tiegħi le. Fejn idħol nazzjonal barra minn Malta qatt ma ħassej dat tip ta' affarijiet, laqas xejn. U anke nies mhux bħal bilna f'persi Champions League, Europa li forsi jilagħbu iktar odds u nazzjonal u mbagħad f'pajjiżi li kellina li huma pajjiżi żgħar. No. Ġifieri fuq liema livelli allura jkunu qegħdin jinħassu daw. Fis-sport lokali forsi. Lokali mhux smajna b'każijiet. Ma fali kif għadna żgħar. Which is a pity. Ħafna. Għaliex l-sport hija xi ħaġa sabiħa. U għandha tinżamm nadifa. U għandha tinżamm nadifa jekk nixtiequ ntellgħu nies individwi tajbin. Li hemm sabiħa fis-sport ġifieri apparti d-dixxiplina li ovvjament irid ikollok commitment għal dak it-tip ta' sport li jirrexilek trabbi d-dixxiplina wkoll miegħek innifsek li bħala ċittadin tkun aħjar. Kif affettwatek, Marja, l-aħħar ħaġa fil-affarijiet l-oħra li tagħmel fil-ħajja? Inti jkollok ċertu sodisfazzjon mir-rugby għax tagħmel ċertu affarijiet li qed jissodisfa kemm fiżikalment, kemm mentalment. U bla ma trid you take them fil-ħajja personali tiegħek tibda tużhom. Jekk inti qed tkun disciplinata ħadd tkun disciplinata f'kollox. Tajjeb.
Proset ħafna Marija, proset ħafna Ester, grazzi ħafna tal-isibtu l-ħin li ġejtu magħna. Għalikom ukoll għandkom voucher, għandkom dej għal-Living Well Health Spa biex toqgħdu intu u l-guest. Ħadżbal lilek ta' Ester tajtek, ok. Il-Melissa tajta tiegħek ma jimpurtax sa nirranġaħu. Naqreb żemm. Għandkom tistgħu tmorru ma' minn tridu tagħmlu ġurnata rilassanti hemmhekk u għandkom ukoll pen drives mingħand il-Finbank, il-Finbank li huma sponsors tagħna, grazzi ħafna wkoll minnaħa tagħna. Nispera li kien hemm xi tfajliet u forsi nisa ta' ċerta età għaliex le llum ħajjarnihom li jekk vera kellhom din il-ħajra jew għandhom din il-ħajra li jaqdu jkunu determinati għal xi sports, forsi dan hu l-mument. Eżatt, vera proset. Ħafna ħafna grazzi ħafna tal-li kontu magħna, ħa nifqu għall-waqfa żgħira u nerġgħu niġu hawnhekk għall-aħħar biċċa tal-programm po' magħna. Sfin, drama u mużika għall-kuleta. It-Teatru Manwel għall-kalendarju kulturali tiegħek. Għal iktar informazzjoni biex tixtru l-biljetti, morru teatrumanwel.com.mt. Iftaħ konta tfaddil mal-Finbank bil-prodott EasySave. Gawdi minn rata vantaġġuża ta' 2% fuq depożitu fiss għal sena. EasySave, magħmula apposta għalik. EasySave is powered by Finbank. Ringrazzja lil Guess għall-ħwejjeġ tiegħi, lil Alexanders għal xari bi prodotti L'Oreal Professionnel, lil Mattea Camilleri għal kura ta' dwiefer, lil Beauty Team għal żbuħija bi prodotti Ericsson Laboratoire u lil Porto għal handbags tiegħi ta' ditta Redli. Dan il-programm imwassal lilkom bi xewqa tajba ta' Best Deal Properties, Easy Save, Britannia Tours, Ericsson Laboratoire u Chic Med Aesthetic Clinics. Nixtiequ nirringrazzjaw lil Mattea Camilleri għall-makeup tagħna bi prodotti The Makeup Factory, lil Stivaletti għaż-Raben, lil Porto għall-ġojellerija u għad-dera holistika tagħna lil Chic Med Aesthetic Clinics u Living Well Health Club. Nixtiequ nirringrazzjaw ukoll il Paul Target għall-kostruzzjoni u d-diżin tas-set, għall-pitturi u frames lil Deco Manufacturing Limited, lil Orienta għall-Amara u l-Portelli and Brinkat għal-wallpaper. Kif ukoll l-Farsins Direct. Għaj mo sanna fl-ħar ħadna pjaċir bi, Ketrin. Għad għu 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 bil-pijama da. Vera? Ħellu, ma t-nħosti naqraja. Le, vera proset, għax affaxxina naħafna xol. Vera nħgħu għu nismakom, narakom. Thank you. Nafkom għu għafnix għu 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 Nafkom f-changing room għu fil-betta konna fil-stazzjoni juħor. Jina nafek u nafek organizzata kif inti ġi. Fajt kif kif. Fil-bidu għattilkom, għalfej, għaw, jitħlu fl-imkien ix-xollit li namel. Għalix ix-xol automatikament li namel barra. Per eżempju, l-iskola, għabdu nagħmel ħafna events u n-organizza xi m'għandix kwiet. Allura preżempju għamilna event il-bieraħ l-iskola kollox festa għadna l-ewwel darba l-10 skejjel flimkien ġo skola waħda. Mill-istudent kellna 1600 ġo skola waħda. Jien kont runner irid inkollu għaddejja nħossib il-press sol. Ma waqafx. Min raħat ma qalliex tkun minnek għax jien prestim dwar waqt logħba nduru naqgħod ma' kull imkien u nkun proattiv isma' hemmhekk miftuħ hemmhekk drajt. Ara vera, vera narhom vera, proset, għax huma kwalitajiet li sabeħ ħafna, vera, tkallem, jiena ħaġa ngħid, dejjem
qatt m'għandek tgħid jien naf biżejjed u dejjem tkun lest li titgħallem u tpoġġi saqajk mal-art qatt ma tikberlek rasek u taċċetta il meta xi ħadd jgħallmek taċċetta jew fejn tieħu żball, ġieli żball jgħid ankajna fil-bidu, kont fil-bidu nettu. Taf kif tindu tgħid li hawnhekk qed nagħmel ħażina u qed indejjaq in-nies aw qed nibgħat ħafna emails aw qed inkun qed nibgħat emails f'erbata' filgħodu nisreq din qabli tibda titgħallem save jom draft, tibgħathom fit tmien jagħmel send. Tibda titgħallem ċertu affarijiet. Għandna bżonn kors. U għasanna fit-tmim, sortunatament għax għadda l-ħin għax insertajna ngħidu ħafna kollha kemm aħna konna, għandna aperol għalik mingħand il-Farsens Direct wkoll dik rikordju tagħna. Ara di dawk il-karti tal-lemonade li tagħmlu x'isu biex ma jtirulux dik paperweight. Għala qabi itfaħa fuqhom mela biex jaljena rasu jara si jaljena rasu ma jagħmilix il-karti tagħha. Ngħid mlaw grazzi wkoll il-kunjata tiegħi u l-oħti li kollha. Jgħatu l-parti taħħom biex jien kun nista' mmur naħdem moħħi mistrieħ u tfal ikunu f'idej tajba. Prosek, wasalna fit-tmiem għaliex sar ħafna ħin grazzi ħafna tal-li kontu magħna. Awguri. Awguri. Biex inbidli għajdu nhar isibtu morru bil-carkins. Ciao ciao. Awguri.